It-tnejn 28 ta' April tal-1958, jum mhux bħal tas-soltu, hekk kif il-poplu Malti qam biex juri sentimenti b'saħħithom favur Nazzjon ħieles mill-ħakkiem Angliżi. Dan l-avveniment seħħ wara diversi żviluppi politiċi li pajjiżna għadda minnhom fil-ħamsinijiet. Lura fl-1955 il-Perit Mintoff sara l-ewwel darba Prim Ministru ta' Malta, blajta li Malta tingħaqad mar-Renju Unit jew inkella tkun indipendenti. It-taħdidiet tal-integration sfaxxaw fix-xejn kif il-ħakkiem Angliżi bdew jagħtu s-sensi lill-ħaddiema li kienu jaħdmu mas-servizzi Ingliżi. Bdawk magħrufa bħala Rundown. Sabat jiem qabel l-irveljiet Mintoff irreżenja minn Prim Ministru, anki permezz ta' dikjerazzjoni li tibqa' tissemma. U d-dimalla għandna raġun. Issa stalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna jistħuna uridna u rid uridna. Illum waslet is-siegħa meta kull Malti jrid bil-fatti juri li Malta dina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Intant l-inkwiet ta' 28 ta' April derm il-bidu. Il-General Workers Union ordnat strike ġenerali bil-gvern Ingliż immexxi mill-gvernatur Robert Laycock ma ħallix li l-General Workers Union tagħti l-ordnijiet tal-strike minn fuq ir-redifusion. Iżda l-strike sar u qam l-inkwiet permezz ta' protesti partikolarment fil-Marsa u raħal ġdid blar episodju jiġri fit-tela ta' Kordin. Joseph Abela ta' 82 sena fisrilna kif huwa kien it-tarzna u kellu jmur għax-xogħol bil-fors iżda l-atmosfera ta' nkwiet barra t-tarzna baqgħet tidwi. X'inġira ġawhom ġejjin is-suldati aħna ngħidula t-tella ta' Kordin. Dew iwaddbulhom il-ġebel minn hemmhekk u kulħadd jitlaq jiġri. Għax ma kenniex biex niddefendu ruħna aħna bek konna rridu nidħlu peress li apprentisti. U konna iżommuna jisna maqfulin. Spjegalna kif kellu jmullura lejn daru il-ħamrun bil-mixi u l-taqa' ma' soldat Ingliżi li kienu qassa għal kull min jitnifess. Dejna nibżgħu niżli għax kull fejn tara s-soldati jagħmlu jimmarċjaw qassa. L-Ingliżi arrestaw 99 persuna b'ħafna minnhom weħlu sentenza ta' ħabs fosthom l-eks ministri Laburisti Patrick Holland, Bertu Hisler u Agata Barbara. Illum dawn u s-soldati l-oħra tal-azzar ma jintesawx.